Meta s-sibt li ġej se tkun qed tibda l-15 leġislatura tal-Parlament, il-Kamra tad-Deputati mistennija jkollha speaker ġdid. Il-Gvern fi stqarrija ħabbar li l-Prim Ministru Robert Abela se jkun qed iressaq mozzjoni jipproponi lil Carmelo Abela bħala Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, kariga li serva fiha l-aħħar 3 leġislaturi Anġlu Farrugia. Għaldaqstant Carmelo Abela informa lill-Kummissjoni Elettorali li se jkun tiċċedi s-siġġu parlamentari minn fuq it-tielet distretti elettorali li fuq ġie elett. F'reazzjoni fuq il-mezzi soċjali, Abela stqar li din ma kienx deċiżjoni faċli, anke għax għal din il-leġislatura se jċedi s-siġġu parlamentari ħalli l-maġġoranza kif espressa mill-elettorat tkun rispettata. Stqar ukoll li jinsab onorat u grat għal fiduċja tal-Gvern u żied li din hija responsabilità kbira li qed jilqab sens ta' dmir lejn il-pajjiż u b'impens sħiħ lejn id-demokrazija fit-tielet l-ogħla kariga tal-Istat. Saħaq li se jkompli jaħdem b'esperjenza, b'entużjażmu u b'integrità għan-nies u għall-pajjiż. Carmelo Abela ġie elett l-ewwel darba fl-1996 u baqa' jiġi elett f'kull elezzjoni inkluż dik ta' 30 ta' Mejju li għadda. Huwa kellu bosta karigi fosthom deputat speaker u whip tal-grupp parlamentari. Serva wkoll bħala Ministru għall-Intern, Ministru għall-Affarijiet Barranin kif ukoll Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Intant, f'kitba fuq Facebook, il-Prim Ministru Robert Abela qal li Carmelo Abela huwa persuna idonea li okkupa l-kariga ta' speaker minħabba ir-rettezza u l-integrità tiegħu. Il-Prim Ministru ratħar lil Anġlu Farrugia s-servizz twilità u li fisser bħala impeccabbli.